Eric Azzopardi. Aktar magħruf bħala Eric il-Punk. 1979, Eric jifforma l-ewwel band punk bl-isem ta' Abstras. Din il-band tkun l-ewwel band f'Malta li tibda ddoq il-mużika punk. When I was younger, I used to hear rock music, hard rock music, like Black Sabbath, Deep Purple. But in 1977, God created the punk, you know? And I had long hair. I shaved it all and I just left the Mohican. That was the turning point of me. Eric kien bniedem li ma tantx kien iħobb jimxi mar-regoli, l-istil tal-biss, tax-xar u d-dera tiegħu għamlet rivoluzzjoni fil-mużika Maltija. Eric kien forsi li miexi qarra, meta kien jarawna b'dak it-tip tal-biss u ħafna ktajjen u żebgħu hekk, nies kien jaħsbu li aħna xi ħaġa differenti. Merrick tal-eżempju li kull ħassa tgħid diskuti miegħu, kull sfera tas-soċjetà. Iżda l-kemm meta taraħ kien itik l-impressjoni li kien bniedem imħarbat, kellu fidi qawwija falla. Mmur il-qoddiesa u l-Knisja u da. U titlob inti temmen ħafna. Nemmen ħafna. Ġdi vera interessanti. Jien nitlob għaw, mhux ħajlek il-ħin kollu, però nitlob ta' spiss mhux qabel. Norqot u meta nqum. Nitlob matul il-ġurnata. Jiena nemmen li t-talb huwa inkredibbli. Ħa ngħid id-dritt. Jien li kun ma kienx alla jiena ħajti hawn kien kollhom żgur minn ix-xjata. Għax fuq 20-25 sena ilu jiena kont imgerfest tajjeb. Ma issa. Ma alla ħabni. Ek, proset, proset. Alla ħabni. Il-ħadd, 24 ta' frar. Ħabta u sabta. Erika Ħalina. Bosta kantanti u nies magħrufa esprimaw id-dieqa tagħhom fuq il-medja soċjali għat-telfa ta' Erik. L-aħħar tislima lill-Erik fil-Knisja ta' San Franġisk ta' Sisi il-Qawra. Illum hija ċelebrazzjoni vera jiena ngħid personali jiena naqset parti mill-pedament tal-punk. Għax Erik kien l-ewwel wieħed li tani l-ewwel lezzjonijiet fil-punk sejn jiġifieri. Il-grupp huwa Erik. Abstras huwa Erik il-punk. Li ngħidlu żgur jien nitlob għalik minn hawn u itlob għalina minn hemm fuq għax kien raġel qaddis. Jibqa' nfakkar għall-qalb ġeneruża tiegħu waqt bis-sima u l-kuraġġ li kien jagħti lil ħadd ieħor. Ġentlom, kien iħobbna, ħafna kien jirrispettana. Ma qatt ma ntqajt ma' raġel bħalu. U nħobbu mmens, għalija kien isu parti mill-familja tiegħi. Bniedem tal-ġen pożittiv, tant ħalla ferġa qalbi, għadda ħajbqa' ġa qalbi l-ħin kollu.
grazzi ħafna tal-li kont fajti, grazzi ħafna, għax intni insir ir-raġel lillum jiena. Grazzi ħafna Erik, inħobbok. Ħafna. Never judge a book by the cover, għax minn barra kont tara ħafna u minn ġewwa kien iktar. Dik, never judge a book by the cover, għax il-qalb kbira li kellu kienet ikba mix-xar moħikin u mill-ġelda kollha li kien jilbesu hekk. Dik, kont taħsbu mod u Erik kien raġel li qalbu kien kbira ħafna. Erik! Nsemmulek Erik.